Għal-ewwel darba minn Lulju tas-sena li għaddiet pajjiżna ma rreġistra l-ebda każ ġdid ta' COVID-19. Dan ifisser li l-każi totali baqgħu jammontaw għal 30,571 fil-waqt li bejn il-ħadd u tnejn fiqu żewġ persuni, bit-total komplessiv jiżdied għal 30,080. Fortunatament ma ġiet reġistrata l-ebda fatalità kawża tal-pandemija f'pajjiżna biex bekk l-ammont ta' vittmi baqa' dak ta' 419 bil-każi attivi jonqsu għal 72. Millum, fuq barra, se jkunu permessi gruppi sa massimu ta' 6 persuni, dan jottu kol għal limitu ta' persuni fuq kull mejda f'ristorant illi minn 4 jitilgħu għal 6. Millum jiftħu kol il-bars wara li kienu ilhom magħluqin mill-ħarifa, jiftħu kol it-teatri, is-swali taċ-ċinema u l-ħwienet tal-logħob u l-imħatri. Mit-tnejn ingħata bidu wkoll għal contact sports u kompetizzjonijiet f'timijiet għal dawk kollha li għandhom aktar minn 17-il sena. Fil-waqt li l-President tal-Malta Entertainment Industry and Arts Association, Howard Keith de Bono, sqar fuq il-medja soċjali li ninsabu f'salib it-toroq bejn ritratti u filmati li jiġdu attivitajiet illegali fuq naħa u l-artisti u l-professjonisti jistennew li jibdew jerġgħu jeqilgħu ħobżhom fuq naħa oħra. Fil-waqt li awgura lil dawk kollha li reġgħu bdew jaħdmu millum mal-ftuħ mill-ġdid tal-bars u affakkar li l-maġġoranza tal-ħaddiema fl-industrija tal-arti u l-ispettaklu għadhom qed jistennew kif u jekk hux ser ikunu jistgħu jibdew jaħdmu minn hawn u tliet ġimgħat oħra. Howard Keith de Bono insista li nofs soluzzjoni mhux biżżejjed b'mod speċjali jekk ma tinżammx level playing field f'dan il-qasam. Min-naħa tiegħu fuq il-midja soċjali l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech qal illi l-aħbar illi ma rriżulta l-ebda każ ġdid ta' COVID-19 timla lil poplu Malti wawċi bil-kuraġġ u ringrazzja lil poplu li mexa baqal mal-pariri tal-awtoritajiet tas-saħħa kif ukoll lil ħaddiema u lil professjonisti fil-qasam mediku li fl-aħħar xhur ħadmu qatih floti tal-vaċċin. Bernard Grech insista lil poplu biex ikompli jimxi mal-pariri tal-esperti ħalli flimkien nitrionfaw fuq din il-pandemija u mmorru lura n-normalità sħiħa li l-kol tant nixtiequ neħtieġu. Satanittant u kollha li niżlu l-vouchers tal-Gvern wara l-proposta tal-Partit Nazzjonalista mit-tnejn jistgħu jibdew isarfuhom f'ristoranti, ħwienet u lukandi.